It-tħassib dwar il-coronavirus qiegħed kull ma jmur ikompli jippersisti kif dan il-virus qiegħed ifeċċ f'pajjiżi viċin tagħna fl-Ewropa. Net News staqsa lill-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli mhux biss dwar x'miżuri qed jittieħdu fl-ajruport iżda wkoll fil-Cruise Liner Terminal. Għal dan tal-aħħar kollox jidher li sa issa mhu qed jittieħdu l-ebda miżuri speċifiċi ta' sigurtà ta' saħħa. X'miżuri tittieħdu wkoll fil-portijiet tagħna fil-cruise terminals? Importanti li aħna jkollna viżibilità u komunikazzjoni ċara ma' min qed jaħdem f'din l-industrija. Irid ikun hemm set ta' mekkaniżmi illi fl-eventwalità u meta tiġri dik is-sitwazzjoni it-timijiet kollha jkunu jafu kif iridu jġibu ruhom. Intant Giulia Farrugia konfermat ma' Net News dak li diġà konna żvelajna li fl-aħħar jiem kien hemm suspett ta' każ tal-coronavirus fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Informata li kien hemm każ ta' suspetti però ma rriżultax li kien propju il-virus nifsu. Fl-aħħar jiem id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal l-awtoritajiet lokali qed iħejju lilhom infushom f'każ li dan il-virus jasal Malta. Infatti għandu jitwaqqaf ċentru il barra mill-Isptar Mater Dei li fih se jkun hemm 12 il-sodda biex f'każ li jkun hawn persuni b'dan il-virus jiġu kkurati f'dan iċ-ċentru ta' iżolament. Tħejjiet ukoll kamra ta' iżolament fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kif ukoll f'kull ċentru tas-saħħa għal azzjoni immedjata f'kull każ ta' suspett. Madankollu sissa baqa' ma tħabbar xejn fuq x'miżuri qed jittieħdu fil-portijiet tagħna.